Kanja Property Development. L-investiment tiegħek għal-għada. Żur sit il-ġdid karkanja.com. MIB are recognized as Malta's foremost insurance brokers, with the largest in-house team of professionals offering a wide array of services. Home, motor, boat, business. MIB, always in tune with your insurance needs. Karkanja Property Development, your investment for tomorrow. Visit our new website, karkanja.com. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk inti first time buyer, ibbenefika sa 10,000 euro fuq xogħlijiet ta' restawr jekk tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana. Jew jekk dar skedata, grat wieħed jew tnejn sa 100,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kundizzjonijiet japplikaw. Ser tagħmel xi tip ta' żvilupp? Qabel jibda kull tip ta' xogħol għandek l-obbligu li l-perit tiegħek jagħmel rapport dwar l-istat tal-proprjetajiet ta' maġembek u tisma' l-ħsibijiet tal-ġara tiegħek dwaru. Il-perit responsabbli għandu jipprepara dikjarazzjoni ta' kif se jsir l-iżvilupp. Għandha ssir polza tal-assigurazzjoni li tkopri ħsarat jew inċidenti li jistgħu jinqalgħu waqt ix-xogħlijiet u garanzija bankarja relativa. Għal aktar informazzjoni ċempel 2292-7608. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar 3 snin u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Jekk inti apprentist fil-qasam tal-kostruzzjoni jew ġa taħdem f'din l-industrija, tqiegħed il-madum. Taħdem fix-xogħol tal-kisi. Plumber. Assistant electrician. Jew professjonist fil-qasam tal-kostruzzjoni. Applika l-skill card biex tur il-kapaċitajiet tiegħek. Eżist telespettaturi inselmilkom għal programm ieħor mis-sensiela Proprjetà Malta, programm imtella likom propju minn Malta Developers Association. Illum għandna programm interessanti ferm fejn ħan ikunu qegħdin niddiskutu l-assikurazzjoni waqt il-kostruzzjoni u fil-proprjetà. Miegħi għandi lil Ġew Cutajar, nilqak Ġew, nirringrazzjak tal-li jogħġbok tkun hawnhekk magħna biex itina wkoll tarif importanti dwar dan is-suġġett. Ġew ġej mis-settur tal-assikurazzjoni u allura ħajkun jista' jtina l-informazzjoni dekkoll li jkun hemm bżonn nisiru nafu. Mela, Ġew, ħanibda fuq l-assikurazzjoni waqt kostruzzjoni u fil-proprjetà 360 degrees x'tinvolvi eżattament? Ħanibdew niftħu mbagħad suġġett suġġett. Il-sabiħ tal-assigurazzjoni huwa li l-assigurazzjoni hija vasta u tista' tinxurja li trid kif trid u fejn trid. Iddependi ir-responsabbilità li jkollu persuna, impedimenti, jew mhux impedimenti, imposti dik il-kelma li tinsib, imposti mill-liġi, jew kellha il-persuna tiddeċidi li ma tkunx trid tiġġor ċerta riski fuq spalleha u tiddeċidi li tagħmel assigurazzjoni. Fil-każ ta' proprjetà qegħdin nitkellmu f'proprjetà li ħajkun hemm xi forma ta' tibdil li jista' jissejjaħ żvilupp. U qed ngħid tibdil u mhux żvilupp għar-raġuni li anke alterazzjonijiet jirrikjedu ċerta bżonnijiet li tagħmel insurance, mhux sempliċiment illi ħadd tinbena xi blokka ġdida jew ħala jkun hemm xi demolition ta' xi blokka eżistenti biex dina tinbidel u ssir blokk oħra, anke fejn hemm alterazzjonijiet li jistgħu jkunu fejna fien ħajnbnew sulari addizzjonali fuq proprjetà,
ħajtwaqgħu xi ħitan biex dawn jinfetħu jew biex jinbnew differenti. Jiġifieri meta qegħdin ngħidu requisites ta' insurance, il-liġi llum mill-regulation, mill-building regulation office, hemm ċertan pożizzjonijiet illi inti trid bil-fors tagħmel ċerta insurances f'każ illi jkun hemm proprjetà li ħajkun hemm li ħadu suġġett għal xi alterazzjonijiet. U meta jkollok dawn l-assikurazzjoni, il-min ħad tkun qed tkopri issa? Qegħdin ngħidu ħad tkun qed tkopri biss l-iżviluppatur, l-iżvilupp, it-terzi, l-binjiet tal-madwar, kif eżattament tkun qiegħda? Jew hemm xi choices. Forsi wieħed jista' jagħżel kif jagħmilha. Meta inti qed tgħid tkopri il-polza tal-assigurazzjoni, kwalsiasi polza, tkun qiegħda tkopri żewġ elementi. Qiegħda tkopri lil min jagħmilha. Għax min qed jagħmel l-assigurazzjoni qed jagħmilha għax għandu fuq spaltu ċerta responsabbiltajiet. Meta wieħed qiegħed jgħid qed ikopri, qiegħed jipproteġi aktar milli ikopri. Lil persuna li huwa responsabbli u li għandu fuq spaltu l-obbligazzjonijiet li tobbligah il-liġi jagħmel biex f'każ li jinqal inċident hemm il-polza tal-assigurazzjoni li tagħmel tajjeb. Mil-banda l-oħra hemm it-terz li jista' jkun vittma, jista' jkun vittma għax weġġa jew inqatel, jista' jkun vittma għax kellu proprjetà ħdejn jew taħt jew fil-viċinanzi ta' fejn ħajsir l-iżvilupp u l-proprjetà tiegħu ġarbet ħsarat. Jiġifieri meta qegħdin ngħidu polza tal-assigurazzjoni tkopri dan iż-żewġ elementi lil min hu responsabbli. U l-terz li jista' jkun vittma ta' xi inċident. U din hija imposta b'mod legali li jkun qed tkopri l-tnejn huma l-iż-żewġ naħat? Iva, il-Building Regulation Office f'waħda mid-direttivi tiegħu li hija effettivament LN72 ta' 2013 tobbliga żvilupp jew żviluppatur jew kuntrattur illi fejn ħajkun hemm proprjetà illi ħad tkun tgħaddi minn dan li semmejt qabel ħajkun hemm xi alterazzjonijiet jew binja ġdida, bil-fors irid ikollok assigurazzjoni. U din id-direttiva tobbliga l-iżviluppatur, tobbliga l-kuntrattur, mhux importanti min jagħmilha l-assigurazzjoni, l-importanti li tkun qiegħda tkopri kemm jista' jkun nies li huma responsabbli minn dik il-blokk jew minn dak l-iżvilupp. Tkopri l-terzi għall-każ ta' ħsarat u tkopri l-terzi għall-ħsarat ta' injuries. Qed issemmi għall-każ ta' ħsarat għat-terzi għall-viċin, ġifieri dawk li qegħdin bħala ġirien ħanajdu hekk. Allura fil-bidu meta l-iżvilupp kun ħajibdadu, l-insur, l-assikurazzjoni titlob xi tip ta' rapport. Għax dana fej wieħed ħajkun jista' fej jkun jista' jgħid ivara diġra d-diħsara tort ta' dal iżvilupp f'din id-dar pereżempju. Kif timxi hemmhekk? Infatti li jiġri huwa da. Illi meta jkun hemm proprjetà fil-viċinanzi u din l-liġi li r-referitarja speċifikament iddefinixxi xi fissru viċinanzi. Apparti li hawnhekk ħamel parentesi żgħira. Illi min ħajamel żvilupp mhuwiex biss obbligat li jagħmel assigurazzjoni jekk il-viċinanzi jaqgħu fid-definizzjonijiet li huma stipulati fil-liġi, imma l-Offiċċju tal-Building Regulations jista' jimponi wkoll fuq l-iżviluppatur jew fuq il-kuntrattur illi f'partikolari f'ċirkostanzi partikolari anke jekk il-proprjetà ta' madwaru ma taqax fid-definizzjoni tal-liġi wkoll jista' jimponilu li jkun obbligat li jagħmel assigurazzjoni. Issa biex niġi għall-mistoqsija tiegħek. Meta jkun hemm assigurazzjoni, l-assigurazzjoni bil-liġi wkoll huma obbligati li jagħmlu dak li aħna bl-Ingliż inseħlu survey li jsir inspection fuq il-post. Biex wieħed jara. Ġew biex infhmu sew it-telespettaturi, meta tajt survey qed ngħidu li xi ħadd imur fil-proprjetajiet dawk li ma definiti viċin u li jridu jkunu assikurati wkoll. U jara jispezzjonhom u jara. Dak jrid ikun hemm rapport jew
miex ħadd imqabad mill-assigurazzjoni, jew jista' l-iżviluppatur jew l-kuntrattur iqabad perit. U jisir inspection tal-proprjetà kollha ta' mad-dawra, inkluż ritratti, rapport, għal żewġ raġunijiet. Waħda biex jistabbilixxi l-inħawi, il-postijiet li potenzjalment jistgħu jiġu immedjatament mill-quta f'liema stat qegħdin. Biex jekk ikun hemm sosegwentament ħsarat, wieħed ikun fiċ-ċar. Jara illi jekk qabel ma kienx hemm ħsara f'post u issa hemm ħsara, anke jekk mhux 100% ċar illi dik il-ħsara saret inħabba l-iżvilupp li hemm ħdejn, imma il-probabilità u illi jekk on day one ma kienx hemm l-ebda ħsarat u saret inspezzjoni u saru ritratti. At least għandek minn fejn tibda tinvestiga l-ewwel pass. U issem ħsara, by default, mhux se jkun hemm dispute jekk dik il-ħsara ġiġi kkaġunata mill-żvilupp ta' ħdejh jew le, għax jekk inti kellek proprjetà ħdejn żvilupp u din għalfin tal-argument biex nispjega ruħi kienet ilha mibnija 20 sena. U dina wara 20 sena saret l-inspection kienet għadha kollox sew m'hemmx konsenturi, m'hemmx ħsarat, m'hemmx tiles fil-kamra tal-banju qed jinqalgħu, m'hemmx ħsara strutturali li qed tipperikola s-sanità tal-istruttura. Imma mbagħad jirriżulta illi għalkemm ma kienx identifikat forsi b'mod dirett illi dik il-proprjetà ġarbet ħsara b'mod dirett inħabba l-kostruzzjoni. Imma kien hemm ħsara fattwali u wieħed qed jara u qed inspektjaw il-perit illi mar qabel jista' jerġa' jmur wara u jara d-differenza. Tajjeb, il-probabilità hi illi dik il-ħsara wara 20 sena li l-proprjetà kienet mibnija u ma kellix ħsarat strutturali ikkaġunaw ruhom mill-istrutturi li qegħdin isiru fil-viċinanzi. U dan il-pre-survey jelimina ħafna minn dawn id-disputes u daw it-tip ta' problemi. So dan huwa wkoll fl-interess tal-pubbliku illi meta xi ikun ħajsir żvilupp u jibatu il-surveyors biex jagħmlu l-inspections tagħhom ikunu proprju miftuħin għal dan għax ħajkun ta' benefiċċju għalihom. Jiena ħa waqfek fitaw ġew ħammorru għal ftit momenti ta' pubbliċità u nerġgħu lura dalwaqt. Bdiet ix-xemx b'kemm saħħa kellha tiddi titħak u sħana t-tella, sħana tilħaq stat ta' ġenn iżda ġewwa baqa' fil-kemm. L-isħab għala maltempata xita berra dan ġurnata, iżda dan kollu għal xejn ħadd ma daħal tgħid għalfejn. Issa r-riħa nifs il-ġewwa beda jonfoħ u jonfoħ sewwa, grigal ponentu ma jistral, ħadd ma rebaħ mal-finestral. Finestral, aperturi resistenti għal kultemp. Karkanja Property Development. L-investiment tiegħek għal-għada. Zur sit il-ġdid karkanja.com. MIB are recognized as Malta's foremost insurance brokers, with the largest in-house team of professionals offering a wide array of services. Home, motor, boat, business. MIB, always in tune with your insurance needs. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk m'intix first time buyer, irrestawra l-faċċata ta' darek u tista' tibbenefika sa' 10,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa' 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. LegoGraphicsSigns.com. Carcania Property Development, your investment for tomorrow. Visit our new website, carcania.com.
Inti sit ta' dar residenzjali jew tip ta' proprjetà oħra, mellowa fl-interess tiegħek li takwista l-EPC. Dan iċ-ċertifikat mhux xejn ajr dokument li ċċertifika li l-proprjetà tiegħek tagħmel użu għaqli mill-enerġija. Kull proprjetà mibnija, mibjuha jew mikrija mill-2009 li hawn irid ikollha dan iċ-ċertifikat. Assessur iżur il-proprjetà jew jistudja l-pjanta tagħha u jagħmel analiżi tal-binja u joħroġ iċ-ċertifikat b'suġġerimenti dwar ir-rendiment. Mela kun aqli fil-konsum tiegħek. Għal aktar dettalji ċempel 2292 7311. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar tliet snin u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Jekk inti apprentist fil-qasam tal-kostruzzjoni jew ġa taħdem f'din l-industrija, tqiegħed il-madum. Taħdem fix-xogħol tal-kisi. Plumber. Assistant electrician. Jew professjonist fil-qasam tal-kostruzzjoni. Applika l-skill card biex tur il-kapaċitajiet tiegħek. Insellmilkom għalkom lura l-programm unkomplu bil-mistoqsijiet tagħna u d-diskussjoni tagħna ma' Joe. Joe, allura f'każ li jkun hemm inċident għall-ħares qatt jew ikun hemm ħsarat strutturali, min qed ibati dawk il-konsegwenzi, x'irid jagħmel, kif irid jimxi? Iridu jiġru żewġ affarijiet. Waħda hija li ovvjament irid jinforma immedjatament il-Building Regulation Office. It-tieni huwa li jinforma lill-iżviluppatur jew kif suppost tobbliga l-liġi fuq kull site irid ikun hemm site manager. U li dana jkun persuna magħrufa, jkun persuna li jkun anka innotifikat fuq notices li jkun hemm fis-site. Qed nitkellmu anke fuq żvilupp żgħir, jiġifieri qed tinbena biss dar. Qed tinbena żgħar. Ara, ħalli nerġgħu morru forsi għal x'tobbliga l-liġi. Il-liġi tobbliga li jekk qed isir żvilupp, kwalsiasi żvilupp. Kwalsiasi żvilupp, irrilevanti mis-size. Anke jekk qed tibni kamra kummerċjali, domestiku. Eżattament. Il-liġi ma tiddefinixxix l-użu ta' dak l-iżvilupp għal xiex ħajkun. Il-liġi tiddefinixxi l-iżvilupp u dak l-iżvilupp jekk huwa within 2.5 meters il-bot minn xi kwalsiasi proprjetà oħra. Jekk dak l-iżvilupp ħajrrikjedi tħaffir, jekk dak l-iżvilupp ħajrrikjedi xi alterazzjonijiet f'xi ħitan illi huma supporting walls. Jekk ħajinbnew soqfa addizzjonali fuq xi proprjetà eżistenti. Jiġifieri hija pjuttost vasta id-definizzjoni ta' fejn hemm bżonn tagħmel insurance u kif semmejt qabel, mhux biss illi fejn ma hemmx definizzjoni speċifika fil-liġi. L-offiċċju tal-Building Regulations jista' jimponi illi jkun hemm assigurazzjoni. Issa, jekk ikun hemm inċident, x'se jiġri? Mela, number one, min sawfra d-danni irid jinforma immedjatament il-Building Regulation Office, irid jinforma. Dan huwa l-BRO biex jifhmuna x'in nies jafuh iktar bħala BRO. Ekku. Irid jinforma wkoll minnu responsabbli mis-site, jew l-iżviluppatur, jew l-kuntrattur, jew il-project manager, jew site manager. L-importanti li notifika immedjatament. Meta ngħidu immedjatament huwa mistenni illi bniedem jinnotifika il-mument li sar jaf bil-ħsara. Jiġifieri minn hemmhekk dak huwa l-obbligu immedjat li għandu it-terz li jista' jkun sofra danni. Però t-terz imbagħad irid ikellem avukati, irid ikellem insurance tiegħu personali jew xi ħaġa oħra jew ħajjimxi kollox min ħajħarislu lilu. L-iskop ta' l-assigurazzjoni huwa illi ikun hemm tranzazzjoni ta' valutazzjoni ta' danni, xiex sofra jiġi valutat ta' xi rrikjedi biex jirranġaw ruhom l-affarijiet u huwa mistenni
illi l-assigurazzjoni tal-kontrattur jew tal-diżviluppatur tagħmel tajjeb għal dak il-ħsarat. Ovvjament dejjem qegħdin nitkellmu fit-termini tal-assigurazzjoni, tal-polza x'qed tgħid il-policy. Jiġifieri jkun hemm ċerta affarijiet illi huma ta' ċerta dettalji li mhux skasi li ħan iddiskutuhom hawnhekk. Imma dak huwa lan issa. Jekk persuna għal xi raġuni jew oħra mhux qed jinqeda jew mill-assigurazzjoni tal-iżviluppatur, jew mhux qed isib kooperazzjoni mill-iżviluppatur, għandu kull dritt iqabbad perit, iqabbad avukat. Imma lan mhuwiex dak, lan huwa u dak huwa l-iskop li għalih issir assigurazzjoni, illi meta bniedem għandu ħsara, ikun hemm proċess illi dik il-ħsara tiġi irranġata, illi dik il-ħsara tiġi mħallsa u lan u illi kulħadd ikun kuntent. Dak u lan. Ekku. Ġo, polza ta' assigurazzjoni eżattament xi tkun qed tkopri? Semmejna ħafna problemi fl-istruttura, per eżempju, imma inċidenti, per eżempju, kont għaddej inti minn hemmhekk bil-karozza, alla ħares qattu waqa' xi ħaġa fuqek jekk kont miexi fil-viċin, jiena dawn huma koperti wkoll dawn l-inċidenti, jiġifieri fejn ġieli l-nies jitilfu ħajjithom, it-terzi mhux qed ngħid għal meta jaqgħu ħaddiema per eżempju fuq is-sit għax dak nafu illi tkun qed jiġu assigurati proprju b'din l-assigurazzjoni wkoll. Ħan nagħmlu definizzjoni żgħira. Inti l-assigurazzjoni li tobbliga l-liġi hija assigurazzjoni li qiegħda tkopri terzi. Issa jkun xi bniedem għaddej b'karozza, jkunx għandu proprjetà fil-viċinanzi, jkunx joqgħod fil-viċinanzi, jkunx għaddej kombinazzjoni fuq il-bankina. Dak huwa terz. U tkopri sewwa f'każ għal ħares qatt ta' mewt. Sewwa injuries lill-persuna u sewwa proprjetà tal-persuna mela tista' tkun minn karozza sa dar oħra li hemm fil-viċinanzi. Jiġifieri dak hu l-iskop tal-assigurazzjoni għandha żewġ sezzjonijiet. Il-bodily injury u l-property damage. Qed nitkellmu ovvjament fuq l-iżvilupp allura ma nistax ma nsemmix l-iżviluppaturi l-MDA li proprju twassal l-informazzjoni l-iżviluppaturi kollha li qegħdin magħha biex anke huma jkunu qegħdin jieħdu ħsieb li jkunu koperti kif suppost waqt ix-xogħlijiet. X'kollaborazzjoni qed issibu mill-MDA kif qed taħdmu flimkien? Aħna bħala support lill-MDA, tajna support lill-MDA mill-bidu li bdiet l-MDA. Li nista' ngħid huwa illi fil-settur tal-iżvilupp fil-proprjetà, l-MDA għamlet ħafna ġid biex iġġibet għall-attenzjoni ċerta affarijiet illi qabel forsi ma kienux qegħdin daqstant jiġu motija każ. Bħala assigurazzjoni, bħala settur tal-assigurazzjoni, aħna li aħna brokers fis-settur, allura inkunu nistgħu nagħtu parir lill-kuntrattur jew lill-iżviluppatur aktar ippersonalizzat milli insurance company per se għax aħna dak hu l-iskop tagħna illi nġibu l-aħjar li għandu bżonn dak l-iżviluppatur. L-MDA kienet ta' widna illi sematna, semet l-ideat illi aħna mis-settur tagħna poġġejna anka mal-MDA tax naħsbu li għandu jkunu l-bżonnijiet illi l-settur tal-MDA, xorri, bħala assoċjazzjoni għandha timbotta l-settur fih. U kien hemm kooperazzjoni assoluta. Illum nista' ngħid illi anka ċerta affarijiet li ġraw fil-liġi, anka ċerta affarijiet li ġraw fil-prattika per se, l-affarijiet impruvjaw ħafna u l-luma u jħat għandu biex najdu għek jikollu ħafna iktar moħħu mistrieħ. Illi f'każ illi jħat ikollu jħat iġi affettwat minn zvilup fl-inħawi ta' madwaru u jħat jisofri xi danni jew ħaj jisofri xi danni, hemm buffer għax il-liġi qiegħda hemm, assigurazzjonijiet qegħdin hemmhekk, proċeduri qegħdin hemmhekk, jiġifieri sar ħafna xogħol. Ġew, wasalna kważi fl-aħħar tal-programm, l-aħħar mistoqsija li għalija hija interessanti ħafna, u nirrispondu forsi ftit fil-qosor għax vera qegħdin out of time. L-assigurazzjoni sakemm tibqa' tkopri l-iżvilupp, meta l-iżvilupp ukoll lest jew anke wara pereżempju jinqalgħu ħsarat illi
joħorġu wara li l-iżviluppu kun lest kompletament. Il-policy normalment tibqa għaddejja. Sakemm l-iżvilupp jiġi iffinalizzat, commission di sejja bl-Ingliż, jiġifieri mhux sempliċiment saret l-istruttura u daqshekk. Saret l-istruttura, saru l-finishes, saru l-aħħar finaturi, ġi installat kollox, ġi finalizzat kollox, jiġifieri hemmhekk m'għandix l-assigurazzjoni limitu. Dejjem jekk il-proprjetà għad fadlilha xi forma ta' xogħol isir fuqha. Jiġifieri jiena noħob nuża l-eżempju f'sentenza inkun ikkonkludejta dina, illi sakemm qed jitwaħħal l-aħħar musmar. Il-policy għada tot. Tajjeb. Grazzi Joe, nirringrazzjak ħafna tal-informazzjoni li tajtna li kienet vera informattiva fl-istess ħin sempliċi, ma fl-istess ħin wassalna l-informazzjoni kollha għandu bżonn speċjalment lin-nies li mhumiex fis-settur tal-iżvilupp allura xi kultant jinkwitaw jekk inqalhom xi ħsarat u hekk kif ħajjimxu. Jiena nirringrazzjakom, insellmilkom, niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor. Proprjetà Malta, tinsewx li jekk tkunu tridu tarġgħu taraw il-programm tagħna tistgħu taraw dan fuq Facebook, fuq il-Facebook page ta' l-MDA u anke fuq YouTube. Nirringrazzjakom. Kanja Property Development. L-investimentijek għal-għada. Zur sit il-ġdid. karkanja.com. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo zona ta' konservazzjoni urbana? Jekk m'intix first time buyer, irrestawra l-faċċata ta' darek u tista' tibbenefika sa 10,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Karkanja Property Development. Your investment for tomorrow. Visit our new website, karkanja.com.